Panowie Clyde Pooley. Grazie, Mr. Speaker, permettili anki jiena li nintervjeni ftit dwar dan l-att biex jemenda s-saxħa, l-att ta' s-saxħa mressaq pala private members bil mill-kollega l-onorevoli Godfrey Farrugia. Permettili ngħid mal-ewwel illi l-oppożizzjoni se tkun qiegħda tivvota favur dan il-bill għaliex ovvjament naqblu mal-ispirtu tiegħu, imma ovvjament il-kummenti allura tagħna anki li joħti jieħdu anki f'dak l-ispirtu illi qed jingħatu, forsi jingħata għalhekk anki għal emendi illi jistgħu jitresqu biex jirriflettu aħjar dak l-ispirtu forsi anki fi stadju ta' kumitat. Kif jingħat propjament flanijiet u raġunijiet ta' dan l-abbozz ta' liġi dawn huma li jippermettu lill-persuni li jkunu laħqu l-età ta' 16 il-sena biex jagħtu il-kunsens jew biex jirrifjutaw attenzjoni medika, kura jew trattament abbażi tad-deċiżjoni tagħhom jekk it-tabib jiddeċiedi illi għandhom il-maturità kif qed jingħata hawnhekk suffiċenti li jieħdu din id-deċiżjoni. U allura jiena kif qatt ippermettili biss ftit minuti biex nagħmel anki ftit ħsibijiet żgħar verament m'intix beħsiebni itawwal. L-ewwel nett, dan l-abbozz qiegħed jagħti aktar drittijiet liż-żgħażagħ illi ddeċidu aktar dwar saħħithom, għaliex anki kif jingħata hawnhekk jistgħu jirrifjutaw ċerta kura allura mingħajr ma jkun hemm dritt tal-vito tal-ġenitur. Dejjem ovvjament jekk it-tabib ikun iddeċieda illi dawn laħqu ċerta livell ta' maturità. U allura kif anki tkellem tajjeb ħafna Dr. Michael Gonzi, l-Onorevoli Michael Gonzi, tajjeb illi ikun hemm forsi xi forma ta' kriterji li huma stabiliti naraw xi prassi se segwi biex wieħed jifhem eżattament xi jfisser bħala maturità hawnhekk, anki jekk jien kultant inqis ftit jew wis din il-liġi bħala pjuttost waħda transitorja, mbagħad ikun qed ngħid aktar għalfejn. Imma apparti milli tagħti aktar drittijiet lill-żgħażagħ tagħna f'dan il-każ allura fil-qasam tas-saħħa jkompli wessa d-drittijiet tagħhom anki fejn wieħed jista' jgħid diġà għandhom, allura wieħed ukoll ikun qed jittama li nkunu qegħdin anki nirresponsabilizzaw lill-żgħażagħ tagħna għaliex hawnhekk ovvjament wieħed jifhem li la inti qed tingħata dan il-privileġġ li tkun kapaċi tiddeċidi għalik innifsek, jiena waħed minn dawk li nsertajt illi m'hemmx drittijiet mingħajr dmirijiet. U allura aħna irid ikollna dan il-pakkett sħiħ ta' meta qegħdin nitkellmu mhux biss fuq din il-liġi, fuq kull liġi oħra, fuq kull età oħra illi meta tagħti privileġġi, meta tagħti drittijiet ovvjament ħlief lill-minorenni imma tkun qed tistabilixxi ammont ukoll ta' dmirijiet. It-tielet, ingħad diġà u naħseb li ma fija xejn ħażin biex nkun qed ngħidu kollox, imma dan l-att ħajipproteġi aktar lit-tobba u lill-professjonisti billi wkoll ikoprihom minn ċerti responsabiltajiet meta huma jaġixxu fil-konfront ta' żgħażagħ ta' 16 sena li għallum li sal-lum għall-anqas bil-liġi għadhom jitqiesu wkoll bħala minorenni. U allura ovvjament din hija essenzjalment xi ħaġa tajba, m'għandix tkun l-unika ħaġa. Imma hija parti mir-riċetta sħiħa ta' din il-liġi, mir-riċetta li tagħti aktar drittijiet, mir-riċetta li żied aktar dmirijiet, mir-riċetta wkoll illi mhux biss tagħti drittijiet u dmirijiet li żgħażagħ bħala pazjenti, imma anki illi tipproteġi lit-tobba illi ovvjament jeserġitaw id-dmirijiet tagħhom. Imma wkoll kif ingħad tajjeb mill-onorevoli Godfrey Farrugia li ressaq dal-att is-saħħaħ biex ngħidu hekk il-ġlieda f'dak li huma preventable lifestyle diseases. Anki billi jipromovu ċerta kultura ta' saħħa ta' healthy lifestyles din id-darba fuq bażi one to one. Healthy lifestyles li hawnhekk qed nitkellmu minn obeżità sa mart
trasmess sessualment u anki sa drogi. U allora hawnhekk wieħed anki jifhem li f'dan is-sens din il-liġi tkun qed tagħti kontribut pożittiv dwar dan. Issa jiena nifhem perfettament is-sentiment ta' dak jew laqas kif ġi trasmess anki mill-kollega Michael Gonzi, il-ġenituri għandhom dak il-concern qawwi għat-tfal illi jridu jkunu jafu it-tfal tagħhom x'inhu ma jagħmlu, x'inhu ma minn xi għaddejjin, biex ovvjament b'intenzjoni tajba li jippruvaw jgħinuhom u jagħtuhom is-sostenn u l-appoġġ li hemm bżonn. Imma naħseb illi huwa fatt ukoll illi għandna ħafna statistika xjentifika li qed turina trends anki ġodda kif jaġixxu iż-żgħażagħ tagħna. L-ewwel nett nafu illi iż-żgħażagħ tagħna llum huma attivi aktar sesswalment eżempju minn età aktar kmieni. Aħna nafu illi għandna żgħażagħ illi jabbużaw minn ċerti sustanzi brati li forsi ma naħdux pjaċir bihom. U allura f'dan il-każ peress li huwa minn natura forsi ta' adolosċenti, ta' żgħażagħ, illi mhux f'kull moment jibqgħu f'dak l-istadju għall-anqas iħarsu lejn il-ġenituri tagħhom bħala s-sors ta' informazzjoni tagħhom, bħala s-sors ta' erf tagħhom, imma si għall-kuntrarju jibdew jinfatmu mill-ġenituri tagħhom. Jiena naħseb illi ikun tajjeb illi daw jingħataw dan l-aċċess illi jmorru għand professjonist għaliex naħseb li jkun iktar għaqli illi l-informazzjoni tagħhom iġibuha minn għand professjonist milli mill-internet jew mill-ħbieb. Illa għaliex ovvjament hemm ħafna informazzjoni illi hija vera readily available, imma żgur l-awtorità u knowledge li għandu professjonist jista' jgħinek biex tagħmel deċiżjonijiet aktar u aktar għaqlin. Issa ovvjament il-din il-liġi apparti il-lat mediku tagħha, apparti il-lat ta' saħħa, terġa' iġib fuq quddiem domanda kruċjali. Ġifieri fejn tinqata il-linja legali bejn minorenni u maġġorenni. Ovvjament li ġijiet differenti jagħtaw din il-linja f'punti differenti. U għandna ħafna liġijiet illi jaqtaw linji differenti. Jista' jkun li matul is-snin kien hawn wis avukati f'din il-kamra u ħarsu wis lejn il-liġi aktar milli x'jgħidu professjonijiet oħrajn, professjonijiet meqjusa bħala professjonijiet ġodda. Ja memx għal fejt din il-kommozjoni koll, naħseb huwa stat ta' fatt, u xek, huwa stat ta' fatt. Ħanitfa' botta l-professjonijiet oħra. Kif donnu f'din il-liġi hawn wis interess ta' tobba illi jitkellmu fuqha. Mela allura ħallu naftit lilna l-mortali komuni nitkellmu wkoll forsi b'lingwaġġ ftit differenti u nagħtu wkoll perspettiva ftit differenti minn dak li kunu qegħdin jingħatu. Però kif kont qed ngħid, naħseb illi wasal iż-żmien u minn qed biex ma niftiehemx ħażin, meta nikkritika l ħadd jiena għamilt 5 snin segretarju parlamentari għaż-żgħażagħ u din affaċċjajta kemm il-darba u kienet domanda li tqum kemm il-darba. Fejn se naqtaw din il-linja lokali? Fejn għandek tqis iż-żagħżugħ illi issa sar maġġorenni, m'għadux minorenni. U kont niġi f'impressjonijiet fis-sens ta' ikolli min qed jiġbidni biex niżżel il-vot l-isfel u jkolli min qed jiġbidni eżempju b'qasset għabiex itellgħu il-vot ta' meta tista' tikkonsma l-alkoħol il fuq. Allura min jiġbdek naħa u min jiġbdek oħra. Issa forsi kif kienet isemmi anki il-kollega Dejo, disċipline differenti jagħtu kontribut differenti u forsi mhux faċli daqqa ta' pinna
fil-liġi li tistabilixi eżatt fejn dik il-linja, għax mhux kulħadd jilħaq livelli ta' maturità fl-istess ħin. U meta nitkellmu fuq maturità kif kienet jgħid tajjeb, il-maturità hija maturità differenti, tista' tkun maturità fiżika, tista' tkun maturità psikoloġika, maturità emozjonali, maturità soċjali, tista' tkun mara u raġel ċerti nisa mhux l-Afrikani biżdonhom jilħu ċerta maturità qabel. Oġobtkomek tajjeb lil dawn għaxaw il-membri parlamentari tas-sess familji li ppontaw li għal dan eħe dawn huma kollha fatturi illi wieħed irid jieħu in konsiderazzjoni. Imma jkun tajjeb illi anke nqajmu din id-diskussjoni u nixtieq illi nsejjaħ għal din il-diskussjoni biex naraw eżatt fejn tinqata din il-linja għall-anqas legalment. Eżempju, irridu ngħidu illi aħna nippermettu bil-liġi tagħna persuna illi taħdem ta' 16 il-sena. Tħallas it-taxxa, tħallas il-bolla, tħallas l-affarijiet tagħha. Illi tiżewweġ ta' 16 il-sena, imma mbagħad tagħti l-kunsens sesswali tagħha ta' 18. Ġifieri ftit ta' anomalija, tippretendi li ż-żewġ jogħdu jħarsu lejn xulxin, ġifieri dawn. Ix-xorb li tikkons mal-alkohol, kont qed ngħid, tikkons mal-alkohol illum tista' ta' 17 il-sena. Imma mbagħad tista' issuq vettura ta' 18 il-sena. U tista' tmur il-kazino ta' 25 sena. Jiġifieri, daw ukoll jassumu livelli ta' maturità differenti u allura dak il-concern tal-ewwel ta' kif inkejlu ftit maturità ta' fejn nistabilixxu punt f'dan il-liġi, naħseb illi kien punt validu ħafna imqajjem anki mill-kollega Gonzi. Anki biex ma ngħidux il-kwistjoni tal-vot. S'issa għandna l-vot illi daħal b'kunsens f'dak li huwa kunsill lokali ta' 16 il-sena u għaw diskussjoni għaddejja biex il-vot fl-elezzjoni ġenerali jinżel ukoll għal 16 il-sena minn 18 il-sena bil-bdin in-naħa tal-Kamra bl-Oppożizzjoni diġà iddikjarat ruħha illi hija favur il-proposta tal-Kunsill Nazzjonali għaż-żgħażagħ, jiġifieri li l-età tinżel allura ta' 16 il-sena. Issa jiena u nispera li ovvjament il-kollegi għawġew jaħsbu bħali peress li jiena nagħti valur lill-politika, nagħti valur kbir anzi lill-politika u nagħti valur kbir lill-parteċipazzjoni politika. Jiena qed nassumi illi jekk aħna nniżlu l-età ta' meta wieħed jista' jivvota f'elezzjoni ġenerali minn 18 għal 16 il-sena, inkunu qed nagħmlu dan għaliex qed nassumu li hemm livell qawwi ta' maturità. Ma naħsibx li nkunu qegħdin ngħidu illi allura aħna qed intuħ hekk b'kapriċċ, jew allura illi inti tivvota ta' 18 il-sena u tivvota ħażin tkun għamil xi ħaġa ħafna inqas gravi mill-affarijiet l-oħra kollha li semmejna minn naf minn meta minn jinnaf minn li mort il-kasino. Jiġifieri li tivvota ħażin u inqas gravi milli sempliċement mor darba il-kasino. Sewwa, mela allura hemm bżonn qed tinħass, hija ċara f'kull diskussjoni li qegħdin qajmu. Gottfried Farrugia diġà qal illi aħna se jkollna minn ftit oħra niddiskutu anki l-età dwar il-kunsens sesswal, ejja niddiskutu ċar u tont fejna din il-linja. U mbagħad nafu li hemm liġijiet oħra li qegħdin itellawna anki mill-United Nations u dikjarazzjonijiet mill-Council of Europe illi itellaw bin jew aħjar inaqsu r-responsabilità tal-individu għabbażi li hu minorenni taħt 18 il-sena. U wieħed irid jifhem illi l-pakkett ta' drittijiet u ta' dmirijiet imur flimkien. Jiena, Mr. Speaker, għetlek illi ser ninkunet nieħu ftit minuti biss biex nressa anki dawn il-punti anki mill-esperjenza tiegħi bħala kemm segretarju parlamentari taż-żgħażagħ u kemm bħala komuni mortali illi mhux tabib f'din il-liġi illi wieħed jista' jti allura sfond forsi aħjar. Grazzi ħafna.